10 snin il-Partit Nazzjonalista u l-kumpaniji tiegħu irnexxielhom jakkumulaw dejn li laħaq aktar minn 8 miljun euro. Kienet din ir-raġuni li ġabu l-uffiċjali tal-Partit Nazzjonalista biex jibdew jieħdu miżuri interni ta' awsterità, fosthom li jagħtu essenzja lil numru ta' impjegati kemm full-time kif ukoll part-time. Meta kien mistoqsi dwar x'miżuri kien se jieħu l-Partit Nazzjonalista fid-dawl tal-qaghda finanzjarja diżastruża, is-Segretarju Ġenerali tal-Partit kien qal li t-tkeċija tal-ħaddiema ma kienitx eskluża ma kellha tkun l-aħħar miżura. Iżda minkejja dan id-diskors kien biss ftit tal-jiem wara li impjegati tal-Partit Nazzjonalista bdew jirċievu l-ittra ta' essenzja. U dan wara li għal-ġimgħat uħud minnhom xhur sħaħ ma kinux qed jirċievu s-salarju u l-pagi tagħhom. Iżda waqt li kien għaddej dan kollu b'xi mod inħoloq post vojt li seta' jimlih biss Michael Fenech Adami, l-eks sindku ta' Birkirkara u ħadd ħlief hu l-Viċi kap attwali tal-Partit Nazzjonalista Beppe Fenech Adami. Michael Fenech Adami serva l diversi snin bħala sindku ta' Birkirkara u ma kienx nieqes minn kontroversji tul it-tmexxija tiegħu f'dan il-lokal. Żgur li track record ħażin fejn jidħlu finanzi f'dan il-kunsill ma nbidilx taħt it-tmexxija ta' Fenech Adami. Dan it-track record kien beda meta kien hemm Tonio Fenech sindku ta' dan il-lokal u li kien ħalla warah kunsill lokali marraq fid-dejn. Minn dak iż-żmien l-hawn it-tmexxija finanzjarja f'dan il-kunsill ftit li xejn tjiebet u dan ikkonfermah rapport tal-awdituri li sar mill-kumpanija Grant Thornton. L-eżerċizzju kixef nuqqasijiet kbar fil-maniġjar tal-finanzi tal-Kunsill b'maġġoranza nazzjonalista f'Birkirkara. Ewlenin fost dawn in-nuqqasijiet instab li dak li kien sindku Michael Fenech Adami matul l-2011 ħa 5,120 euro aktar milli suppost. Qoddim din is-sitwazzjoni l-awdituri rrakkomandaw li dawn il-flus għandhom jingħataw lura u saħansitra kwotaw memo li kienet maħruġa mill-Gvern u li fiha Fenech Adami kien mitlub biex jagħti lura dawn il-flus. Iżda meta kien mistoqsi minn ġurnal lokali jekk kienx se jrott dawn il-flus lura kif irrakkomandat mill-awditur stess, Michael Fenech Adami kien qal li ma jarax li għandu għal xiex jagħmel dan. Jidher li għall-Partit Nazzjonalista anka f'sitwazzjoni finanzjarja diżastruża mhux kulħadd għandu jerfa' l-pis li jiflaħ. Waqt li ħaddiema jiġu ġela jitilqu mill-impjieg, oħrajn jiġu offrut impjieg. Waqt li wħud ħadu l-paga, oħrajn għadhom jistennew li jitħallsu. Waqt li wħud mill-impjegati żdiedulhom is-sigħat tax-xogħol, oħrajn tnaqsulhom. Bost huma nazzjonalisti li qed jistaqsu kif Michael Fenech Adami ngħata impjieg mal-kumpanija tal-Partit Nazzjonalista waqt li fl-istess żmien impjegati li kienu ilhom is-snin jagħtu servizz lill-Partit tkeċċew mill-impjieg. U allura min lest bħalna li qegħdin hawnhekk ipoġġi l-interessi tal-Partit qabel kull ħaġa oħra, il-bib tal-Partit Nazzjonalista ser isibu miftuħ bera. Joħroġ ċar li l-impjieg ta' Michael Fenech Adami huwa